Ġenet, inti kont toqgħod fuq kont qed hemmhekk ukoll inti kont qedtilhom. Inti kont qedtilhom. Ma nafx hekk nistgħux naraw biċċa żgħira mill-filmat fejn qed tgħid lill-kontrattur isma' da se jaqa' kien mar viral fuq Facebook dan. Malajr. Taħdem. Inti qed tkompli taħdem. Jiena għatlek li ċaqlaq li kull mem u inti qed tkompli taħdem. U żgur li rajt għal-ġebla. U qed tkompli taħdem. Kenna noħorġu l-familja mid-dad u inti qed tkompli taħdem. Mela. Inti qed li xi ħaġa meta tqajna konna jien intu Marilyn, il-producer ta' dil-parti tal-programm, qedtilna il-ħin kollu nikteb Facebook, dak ġara qabel, dak il-filmat, ġvinti kont dak xar qabel fil-fatt. Mbagħad waqa' u eżatt ċar qabel. U kont qedna il-ħin kollu nikteb Facebook u nħossi li xorta m'għamilx biżejjed għaliex. Jien inħossni fallejt fil-każ li meta din mara. Għax jien ma kontx biżejjed b'saħħti biex niġbed l-attenzjoni. Jien insaqsi min hu responsabbli illum. Hemm żewġ familji ta' Sliema bbarrira warahom ġabuhom TVM il-bieraħ mar xi ħadd jien tiġix meta mmut, jien ejja, all right, meta ngħajjatlek. Wara tiġix. Wara tiġix. M'għandix nambik.